Faċilità ġdida għall-irkupru tal-materjal riċiklabbli fil-kumpless EcoHive bdiet tipproċessa skart riċiklabbli biex bekk il-proċess mexa minn Whiteline għal Matab. Din il-faċilità se tkun qed tipproċessa mal-40,000 tunnellata skart riċiklabbli fis-sena u se tkun qed tissepara tipi differenti ta' metall, kartun u plastik b'mod awtomatizzat sabiex ikun jista' jiġi ritornat fis-suq bħala parti mill-ekonomija ċirkulari. Dan se jkun qed jikkontribwixxi wkoll sabiex jintlaħqu il-miri tar-riċiklaġġ li għandu pajjiżna. Dan l-investiment ta' 4 miljun euro ifisser ukoll il-Gvern jinsab pass eqreb biex iwettaq il-wegħda tiegħu ma' residenti ta' Whiteline fejn se tkun qed tingħata lura lill-pubbliku medda ta' art bħala spazju miftuħ. Dan qed ifisser li l-Boros Griżi u Ħodor wafqu jitlu fl-impjant ta' Sant'Antnin f'Whiteline. Żaru dan l-impjant il-ġdid tal-EcoHive fil-Matab il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonet. Il-Ministru Dalli qalet li permezz ta' dan l-investiment se jkunu qed jiżdiedu kemm l-effiċjenza b'mod sinifikanti kif ukoll il-kwalità tal-materjal magħżul. Din il-faċilità qiegħda tara li tkun qed tissepara ħafna drabi b'mod awtomatiku il-riżorsi differenti, skart differenti, għaliex verament irridu naċċertaw ruħna li ma nibqgħux inħarsu lejn l-iskart bħala xi ħaġa li tintrema, imma rridu nagħmlu l-almu kollu tagħna biex l-iskart verament ikun riżorsa. U hawnhekk qegħdin naraw kif anki affarijiet differenti, riżorsi differenti, issa qegħdin jiġu isseparati kif suppost biex jispiċċaw u jkunu riċiklabbli. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonet qal li l-investiment fuq din il-faċilità huwa ta' 4 miljun euro li minnhom madwar 1,450,000 euro huma fondi Ewropej mill-Fond ta' Koeżjoni. Permezz ta' dan il-proġett qed naraw kif il-fondi Ewropej l-ewwel net qed ikomplu jintużaw biex ikollna użu iktar effiċjenti tal-iskart li niġġeneraw aħna. Però fuq kollox qed nużaw ukoll biex naraw il-lissaw ta' Malta dak li kien 20,000 metru kwadru li qabel kien jintuża fl-impjant ta' Sant'Antnin. Issa ċaqla għal din il-faċilità biex hekk tajna nnifsu pulmu ġdid anka lir-residenti ta' Marsa Scala u l-Istaw ta' Malta. Il-kap responsabbli mill-ekonomija ċirkulari tal-Wayserv Daniel Tabone spjega kif bħalissa għaddejn l-aħħar xogħlijiet sabiex tinfetaħ faċilità ġdida oħra f'Ħalfar li se tkun qed taċċetta materjal gof bħal saqqijiet, tajers u injam sabiex ikun jista' jiġi massimizzat il-valur ta' din it-tip ta' riżorsa. Huwa spjega wkoll kif l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-Era approvat il-pjan sabiex ma tibqax tintuża il-faċilità ta' Wayserv Whiteline.